ħolma li saret realtà. Dan huwa kliem il-professur Mark Brinkat li huwa speċjalizzat fil-ġinekoloġija u li jinsab kuntent ferm fid-dawl li sena wara li s-servizz tas-saħħa pubblika beda joffri s-servizz tal-IVF twildet l-ewwel tarbija. Kienet ħolma twila tiegħi ta' ħafna snin. Bdejna nagħmlu l-ewwel sforzi iktar 20 sena ilu biex nippruvaw nagħtu s-servizz fl-isptar pubbliku u dejjem bil-mod il-mod. Il-professur Mark Brinkat għallilna li l-ewwel koppja li kellha tarbija permezz tal-IVF irnexxiela mal-ewwel tentattiv tagħha. Din hija l-ewwel tarbija tagħhom. Naturalment min jasal l-IVF jagħmel ħafna proċeduri, dum ħafna snin, l-ewwel se jinduna li forsi hemm problema. Mbagħad sakemm l-investigazzjonijiet juru li hemm xi oħra ħajr IVF jew di forsi tkun l-aqwa triq għalihom. Dan kollu jieħu żmien. U x'ħassew din il-koppja malli saru jafu li ħajkollhom l-ewwel tarbija? Wara ħafna trattamenti, ħafna emozzjonijiet, ħafna proċeduri, jasal iż-żmien meta propru f'dik l-ewwel attentat fil-każ tagħhom l-affarijiet marru sew ħarġu pregnant mela naturalment dak ikun kull minut ta' emozzjoni. Il-professur fissrilna dak li għaddu minnu l-koppji li jsibu diffikultà biex isiru ġenituri. Li għajdu mal-vojt. Dispiċini żgħar il-kelma għax nippruvaw nirraġunaw magħhom li mhux il-vojt, imma tirraġuna kemm tirraġuna kulħadd jgħid id-dar tiegħi vojta. U vojta għax ikun hemm dan nuqqas li jħossu fihom id-drive li jkollhom it-tfal allura vojta. Jħossu ħafna drabi mhux biss il-weġa għax madwarhom hawn soċjetà li naturalment ħadd ikollu tfal taf kif. Huwa għalhekk li s-servizz tal-IVF fis-servizz tas-saħħa pubblika qed jagħmel differenza kbira fil-ħajja tan-nies. Wara li għexieren ta' koppji għaddew minn ta' proċessi, kien hemm 53 koppja li kienu offruti it-trattament tal-IVF f'Jannar li għadda u minn dawn 6 nisa se jkollhom tarbija. Għal dawn il-professur Brinkat kellu messaġġ. Li jkunu nixtiequ ħafna drabi li koppja tibqa' flimkien hekk jista' jkun dejjem dak li jridu ovvjament u jkunu feliċi jsibu l-livell tagħhom li jotta lihom bħala koppja.